Il-film Katrina ta' Eleonora Rosabella rebaħ l-unur ta' Best Fiction f'Short Film Festival Internazzjonali fil-Ġermanja. Il-festival sar bejn is-Sibt u l-Ħadd fil-belt ta' Regensburg. Il-film Katrina kien parti mill-ħidma ta' Bela fil-kors ta' komunikazzjoni fl-Università fl-2006. It-tfajla Maltija li għandha 29 sena f'kummenti mill-Ġermanja qalet li f'dan il-festival ipparteċipaw films minn madwar 18 il-pajjiż, fejn Katrina kien il-film magħżul biex jirrappreżenta l-pajjiżna. Għalkemm il-film tiegħi huwa ħafna bbażat fuq il-kultura Maltija, xorta jitkellem ħafna fuq it-temi universali tal-familja, tal-imħabba, eċetera, eċetera, u daw it-temi wkoll ġifieri rreżonajt jew ħafna mal-barranin. Allura apprezzajt ħafna li laqgħuni u laqgħuni sew għax il-film il-toġob ukoll barra minn xtutna. Dan il-film diġà rebaħ diversi unuri fil-Kompetizzjoni Nazzjonali tal-Films fl-2007. Il-festival fil-Ġermanja ittella bħala tislima lid-direttur Oskar Siebert li se jirtira mill-ħidma tiegħu. Bintu Daniela qaltilna li hi wkoll biħsiba tieqaf għaliex temmen li hi u missiera kienu t-tim perfett. So this is also the end for me as a filmmaker, but I will go on in art and culture. Illum ix-xogħol ta' Eleonora Rosabella huwa dak ta' lecturer fil-kors tal-Media fl-MCAST.